Soro Maltija ġiet rikonoxxuta għal ħidma sfiqa tagħha li ma ħidma wettqet għall aħħar snin fl-Italja u b'mod speċjali f'Messina. Is-Soro li tifforma parti mill-komunità tal-Little Sisters of the Poor twildet fir-Rabat Malta nhar l-20 ta' Diċembru tal-1930 u kienet ingħatat l-isem ta' Joanna Antida Cortez ta' 19-il sena ħadet il-voti bħala Soro. Net News irnexxielu jagħmel kuntatt magħha fejn mill-kunvent li sservi fih f'Messina tispjega l-ħidma tagħha. Dawn ġentilmente benefattori ħasbu li billi għaw Messina namel il-collecting niġri minn għawale maċina it-tallaba li mur niġbor illi għaw kważi 30 sena, allura ħasbu li għandi kolli ċittadinanza messinese. Ma jena Maltija, ċerto. Maltija nibqa. U sister, l-aħbar tijak xterded mort partikolari fuq Facebook fil-grupp ta' Rabat, per eżempju? Bravi, grazzi, la tu li pjaċejr għanini. Jien nispera li ġemati għak il-bambinitu għala xejn is-sena d-dieħla. Matul kważi 70 sena bħala Soru, iwettqet il-ħidma reliġjuża tagħha fi Franza, in-Normandija, ir-Renju Unit, f'Katania u Melbourne, qabel irritornat mill-ġdid fl-Italja fejn servit f'Napli u finalment f'Messina. Tiddikjara li hija kuntenta ħafna bħala Soru, iżda bit-tluq tagħha minn pajjiżna ma raċ aktar lill-ġenituri. Jena meta tlat minn Malta fil-49 kelli għabbil kem 18 sena, għallu li inti sejra Malta, mux arrivederci. Infatti, jiena u l-missieri u l-lommi għalli għafrilok għatma rajtom iżjed. Bit il-fokazzjoni, mbaġġi l-konċilju ma t-seħanu sekundu, biddel daqxejn u nżilt Malta wara 22 sena, imma l-mija tijaj kienu mitu. Kienu grupp ta' ċittadini minn Messina li nominaw l-Soru Maltija bis-Sindku Cateno De Luca li waqt iċ-ċerimonja faħħar lis-Soru Maltija għal mod kif laqgħet diversi persuni li fittxew l-għajnuna bil-mħabba, għajnuna u protezzjoni fil-konfront ta' dawk abbandonati u waħidhom b'mod speċjali l-anzjani.